Il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek der skomdu għall-axħar u tela il-barra meta mistoqsija il-Deputy Speaker Claudette Butiġiċ kien informata minn qabel bil-manuvra li kien ser jagħmel nar tnejn kontra l-Speaker Angelo Farrugia. Kienet manuvra li Claudette Butiġiċ spiċċat -Wara, ta' truling ta' tliet paragrafi osra dwara wara madwar satin tid-delibera. fil ruling qalet li t-talba ta' Grek kienet kwistjoni urġenti Anke kiktar qabel talbet li l-web siftemu għal-ġurnat uħra. Staqsejna l-Bernard Gregg dwar din il-situazzjoni. Mistoqsija li għamilna f-konferenzat l-aħbarijiet fejn reġa ħarab id-domandi. Etteni mistoqsija, Dr. Greg, Etteni mistoqsija ma uġibtieġ. Erġajna provajna nistaqsuħ fl-axħar tal-konferenza iżda minn flok lebbet il-barra. N-ingrazzja għakom, s-segwit. mistoqsija ma Dr. Greg. Kienet taf l-onorefu li Klodet Buttigieġ bil-malufrat. X'inhi il problema biex tweġġibha din-mistoqsija. Naf li qed li nitkellem waħdim ma ħabs mistoqsija sempliċi, Dr. Grek. Kien qed taf biha l-Onorevoli Claudet Botiġijiet? Għaliex mhux twigeb. Innies jindunaw li qed taħrabhom il-mistoqsijiet. Fl-aħħar jiem li Bernard Grek kien li jekk mux blokej tal-grupp parlamentari jrid joqgħod attent qabel jippronunzja dwar ċerti affarijiet u saħan sitra spiċa jaħra ġurnalisti aktar minn qabel. fil konferenzit l aħbarijiet li fija propona li biddel il-mod kif jaħdem il-Komitat tal istandards għax moġbux kif id-deċida l-Speaker, Bernard Grek kien akkumpanjat mill viċi Kap David Aġus u l-Wip Robert Kutajjar. Kellum jawu koll il-deputati Karola Kulina u Teris Komodini Kakija.